Majjalta Malta, tajjeb għax Malti. Peter Aġus li bħafna pompa inħatar chief spokesperson tal-Partit Nazzjonalista u minn xhur biss wara dabbar lura lejn Brussell ilu ma jersaq lejn id-Dar Ċentrali. One News ċempel id-Dar Ċentrali wara r-rapport tal-Malta Today u staqsal Peter Aġus daqs li kieku rrid ikellmu peress li kien il-kellim fisem il-kap Bernard Grech iżda ir-receptionist tal-istamperija li qabadna ikkonferma li Aġus ilu ma jidher b'nemes fid-Dar Ċentrali. Good afternoon, Dar Ċentrali. Hello, għal Peter Aġus, please. Peter Aġus mhux jgħataw bħalissa. Għallu li biex inċempel hemmhekk jiena, ħabba missieri. Peter mhux jgħataw ma. Meta jkun hemm? X'laħjar għalik ili ma naraħ bil-Malti jista' jkun qiegħed Brussell. Mid-Dar Ċentrali konfermawna li Peter Aġus ilu li dabbar rasu. Jien ili ma naraħ bil-Malti. Meta staqsejna l-iktar minn darba l-Peter Aġus, bqajna nieħdu l-istess tweġiba li Peter Aġus dabbar rasu. Ġifi u mhux qed ikun hemmhekk mela? Jien ili ma naraħ għawd. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali kienu ilhom jindikaw li ġara xi ħaġa stramba x'Aġus ftit li xejn kien qiegħed jidellem. Sallum li m'għadux chief spokesperson ma tħabbret imkien anke jekk meta sar il-Partit Nazzjonalista imbotta l-aħbar kullimkien bħala waħda strateġika. Mal-Malta Today Peter Aġus ġab ħafna skużi u d-diskors ta' kif fost oħrajn speċjalu lif u sibqa' jħabbat il-bibien għall-Partit Nazzjonalista. Iżda s-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali spjegawna li tluq ta' Peter Aġus imur lil minn hekk. Hemm min hu marraf sew sostna li hu wkoll riżultat ta' konflitti li setgħu inqalgħu. Is-sorsi wkoll fakruna kif meta Aġus inħatar dan sar pompa kbira u ntqalli fl-irwol li ngħata kien se jiġbed lejn il-Partit Nazzjonalista votanti ġodda. Aġus stess kiteb Bernard Grech sejjaħli u jien attiva. Peter Aġus kontinwament kien qed imexxi konferenzi tal-aħbarijiet sakemm f'daqqa waħda kważi sparixxa. Jirriżulta li Peter Aġus li mar lura fis-servizzi tal-Librerija tal-Parlament Ewropew talab li kollox isir bil-kwiet għax hu jrid jikkontesta l-Parlament Ewropew u ma xtaqx juri wisq li nqalgħu l-intoppi fl-irwol li suppost kellu jwasslu sal-elezzjoni ġenerali. L-inqas sena ma wassal walla jbierek telaq meta ma baqax iktar minn 4 xhur għall-kampanja elettorali ma kienx jaf qabel kemm kellu bżonn lif, spjegaw is-sorsi tagħna. Il-Malta Today qajmet punti oħra fl-artiklu meta qalet li l-irwol ta' Aġus seta' kien qed joħloq konflitt ma' diversi deputati li kienet jidher hu minflokhom xi ħaġa li wkoll kienet qed tissemma ħafna. Intant fuq Facebook Peter Aġus ikkonferma li telaq imma qal li se jibqa' kelliem. Fost nies oħra li telqu mill-Partit Nazzjonalista hemm Alessandro Farrugia li wara l-kampanja biex Grech isir kap telaq mill-impjieg strateġiku li kellu fid-Dar Ċentrali. Fit-telefonata mad-Dar Ċentrali, ir-receptionist assigurana li tgħid is-sew li Peter Aġus ilu ma jkun l-istamperija. Ġifi, m'hemmx xi ċans li pereżempju taddini miegħu? Sorry, għax qed li mhux qiegħed alright, issa nifhem. Sorry. Jaħsibtu qiegħed meeting jien, jaħsibtu qiegħed meeting jew hekk. Alright. Alright, għamil mill-aħjar. Nkun nħu ċirman nisa. Mhux hekk.